Waqt intervista ma' Malta Daily, il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech wieġeb numru ta' mistoqsijiet mill-pubbliku dwar diversi temi. Dr. Grech tkellem dwar dawk li ddeskriva il-5 punti ewlenin li se jkun qed jiffoka fuqhom il-Partit Nazzjonalista fl-ewwel jiem tiegħu jekk jirbaħ l-elezzjoni ġenerali li jmiss bl-ambjent bħala priorità. Huwa semma l-inċentiv tal-użu tar-roti u t-trasport pubbliku. Il-kap nazzjonalista qal li għandu jsir investiment tal-enerġija fil-pajjiż mhux biss fid-distribuzzjoni imma wkoll fil-provvediment u sorsi ta' enerġija rinovabbli. Mistoqsi dwar l-ażil, Dr. Grech qal li Gvern Nazzjonalista se jkun qed jipproċessa t-talbiet b'mod effiċjenti. Huwa qal li bħalissa hemm eluf ta' persuni maqbudin f'Malta minħabba li l-proċess qed jieħu fit-tul u qal li l-Partit Nazzjonalista se jkollu id iebsa għal dawk in-nies li qed jabbużaw minn persuna u min hu u ġej minn fejn ġej. Il-kap nazzjonalista qal li se jkun qed jinċentiva lil min iħaddem biex ma jkoprix l-għoli tal-ħajja billi jolli l-prezz fost inċentivi oħrajn bħall-użu ta' trasport pubbliku u ride sharing. Dr. Grech qal li se jiġi allokat fond ta' 40 miljun euro u aktar biex jiġu mejjuna dawk li kemm jimpurtaw u anka jesportaw minn Malta.